Il-Gvern flimkien mal-Università ta' Malta ħabbar proġett innovattiv fil-qasam tal-quantum computing, inizjattiva li se tpoġġi lil Malta fuq qudiemnet fl-iżvilupp tat-teknoloġiji futuri. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riċerka u l-innovazzjoni Kate Azzoparditanti. Dan il-proġett se jiffoka fuq diversi oqsma bħal kura tas-saħħa, ix-xjenza għall-klima u l-intelligenza artifiċjali waqt li se jipprovdi opportunitajiet ta' kollaborazzjoni ma' innovaturi globali ewlenin bħal IBM, Amazon u Airbus, kif ukoll għar-riċerkaturi u l-istudenti lokali biex jaċċessaw hardware avvanzat fil-qasam tal-quantum computing. Is-Segretarju Parlamentari sostna li dan il-proġett mhux biss jippreżenta investiment fin-nies imma anke fl-arfin u fil-futur. Se nkunu anke f'pożizzjoni li ġewwa Malta ssir saħansitra International Summer School fl-2026. F'din is-Summer School saħansitra se nkunu qegħdin natturaw studenti internazzjonali minn madwar id-dinja kollha u anke riċerkaturi barranin. Preżenti wkoll għat-tħabbira tal-proġett kien hemm il-professur Andre Xwiereb mill-Fakultà tax-Xjenza mill-Università ta' Malta li sostna li dan u pass kruċjali li aktar tarif dwar dan is-suġġett kumpless. Aħna qed niġu recognized bħala wieħed mill-gruppi ta' riċerka ta' portata internazzjonali. U meta ngħid hekk kemm minn Malta stess u kemm mill-komunità internazzjonali. U għalhekk għandna l-ġiganti bħal IBM, Airbus u Amazon li interessati jaħdmu magħna f'dan ambitu.